Ġifieri, l-eżerċizzju għal min għadhom esperjenzaħ, xax normalment dik tkun il-problema ta' hemm min li ġieli esperjenzaħ u anke meta nsaqsih kif kont tħossok meta kont tagħmel kemm kont tajjeb, kemm kont tajba, taranix illum ta' jiena meta kont nitrenja. Xi jżommok lura milli titrenja, sinjura. U għax bħalissa għandi tfal, it-tfal ta' tfal. Idra ismani. Veru. Nofsija għalik id-difsek. Imqar darbtejn, idealment tlieta fil-ġimgħa. Ħaqek? Jistħoqlok? Għax inti għandek ġurnata s-servi u taqdi. Jistħoqlok nofsija għalik. U kiku taf kemm għandi impenji, mela niżilha fil-kalendarju. Għajtina ħan għamel l-exercise bej dak il-ħin u dak il-ħin. Anke kiċċempil l-tifla biex naqdija f'xi ħaġa. Marja ħieħu paċenzja, bej s-sitta u nofs s-sabana eskwart jien għandi l-exercise. Għax jekk ma nagħmlux hekk, ħajja żmien fejn dik Marija ħad tiġi bżonni, imma xina ma niflaħx, jew għax m'għandix saħħa, jew għax bin-nervi, jew mhux ħassibni. Mela anka għal Marija li għat tifla tiegħi pereżempju, li m'għandix, imma għad is-sinjura li għandha tifla jisimha Marija, jekk hi mhux ħadd ħsieb tagħha nnifisha, tista' xtejn la lit-tifla u laqqas tit-tfal ta' tfal. Mela ejja nindunaw illi komda kemmu komda li nġibu skuża u komda kemmu komda nibqgħu nagħmlu li qed nagħmlu llum, jekk dik il-kumdità illi fiex qegħdin illum bin-naqra nara qed wassalna biex qed niggravaw, forsi f'saħħitna, forsi fil-kuntentizza, forsi fis-saħħa mentali, avolja l-unknown, avolja x'se jiġi minn is-selem ħadd ma jafu, li m'għandix garanzija li ħanibqa' kif jien laqqas. Anke jekk irrid ngħid jiena hawn ħanibqa', anzi fejn jidħol is-saħħa, jekk jiena ngħid ħanibqa' kif jien, lura nista' mmur biss, ma nistax immur il-qudiem. Imma anke jekk ngħid ħanibqa' kif jien, m'għandix garanzija li kollox ħajbqa' kif inhu, daqqa nqala hekk u daqqa ċirkostanzi hekk, eċetera. Mela ejja nindunaw illi dak illi hemm bżonn isir u dak li nixtiequ nagħmlu huwa normali għax ilu ġej minn żmien żemżem illi ma nkunux daqshekk forsi lesti għalih fis-sens għax ma nafux xemm, però kemm hemm bżonn illi jsir għax once li nagħmlu imbagħad ħa ngħidu aħjar bdejt qabel.